Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Qegħdin nagħmlu minn kollox biex isem pajjiżna ikompli jissaħħaħ fin-Nazzjonijiet Uniti. Dan hu kliem id-deputat rappreżentant permanenti ta' Malta għan-Nazzjonijiet Uniti fi New York u l-kellim ta' rappreżentanza Edim Kujmizakis f'intervista ma' News fil-binja tan-Nazzjonijiet Uniti fi New York. Bħala diplomatiku u t-tim ta' diplomatiċi hawnhekk aħna onorati li qegħdin nirrappreżentu l-Malta mhux biss fin-Nazzjonijiet Magħquda iżda f'dal-perjodu li qegħdin fil-Kunsill tas-Sigurtà. Da kulħadd huwa jiena u sħabi kulħadd espert fil-qasam tiegħu, kulħadd qed jagħmel l-almu tiegħu biex isem Malta nibqgħu nsaħħuh f'din l-organizzazzjoni. Huwa qal li l-ħidma sabiex pajjiżna jipprepara għal dawn is-sentej li matulhom Malta għandha siġġu fil-Kunsill tas-Sigurtà bdiet minn ħafna qabel. It-tim ta' diplomatiċi fi New York kiber u anke tħarreġ sabiex ikun ippreparat għal dan iż-żmien storiku għal Malta. Apparti li kiber it-tim kien hemm ammont ta' tħarriġ ukoll. Aħna bdejna nkunu aktar involuti fix-xogħlijiet u fix-xogħol tal-Kunsill tas-Sigurtà bħala observers. Waqt il-Presidenza ta' dan ix-xahar, Malta qed twassal il-qudiem bosta temi importanti għal paċi u s-sigurtà madwar id-dinja, fosthom il-fenomenu tat-tibdil fil-klima u l-protezzjoni ta' tfal minn konflitti armati. Id-deputat rappreżentant permanenti ta' Malta għan-Nazzjonijiet Uniti fi New York qal lil One News li dawn is-suġġetti ġejjin mill-eruq ta' Malta. Aħna wkoll is-suġġetti li tkellimna fuqhom u s-signature event tagħna f'din l-ewwel Presidenza hija xi ħaġa li hija fl-eruq Maltin f'relazzjonijiet internazzjonali fil-multilateralizmu li aħna konna il-pajjiż li fassalna u bdejna l-kunċett tal-liġi tal-baħar. Konna l-pajjiż li fuq l-aġenda tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda ġibna tibdil fil-klima. Apparti dan ix-xahar li qegħdin fih, Malta se jerġa' jkollha l-Presidenza tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti f'April tas-sena d-dieħla.